ras kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jina marriġ jizda joġobni li ħerġaluna nitri ħazina u jibda Atuni widen u ersu leha isimu lehni u tidurru patnamel makum li bqal dejjem dini meħabti skont il-wedin Swani le firi min ayr le miri ifidi metha bla frot fisri neishu il-kelma għax f'gid basarraf jek min dewemiha min ayr twemmi Jo jesek ninġabru biex nieħdu żem f'dejn il-laqa mal-Mulej Ġesu. Inħalluh ikellem il-qalbna. U għalhekk inħallu hemm barra dak kollu li qed itaqqalna, dak kollu li rridu nagħmlu l-lejla u nitfgħu moħħna biss fuq il-Mulej Ġesu. Nitlobkom ukoll hekk min għandu il-mobile jitfgħu silent mode biex ma ntelfux il-xulxin. Fakkarkom ukoll li llum dan l-ewwel ħadd qiegħda ssir il-ġabra speċjali għas-santwarju għall-manutenzzjoni tiegħu kif ukoll għad-dar tal-irtiri li qiegħda tinbena. U għalhekk kif nagħmlu darba kull xahar qed nitolbukom hekk min jista' jitfa' inqar 1 euro. Kulħadd jagħti dak li jista'. Grazzi bil-qudiem. Mana wkoll qiegħed jikkonċelebra Don Juan Farrugia, id-direttur ta' UTV. Kif tafu Don Juan bl-għajnuna tiegħu anke finanzjarja, is-Santwarju ta' Pino ilu għal dawn l-aħħar 10 snin sħaħ ixandar din il-quddiesa għal benefiċċju tal-morda tagħna. Għalhekk ejjew flimkien kemm aħna u kemm dawk li qegħdin isegwuna nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna mal-Mulej Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Hekk din qudiesa ta' kull nhar ta' Sibt tiġi offruta dejjem għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju kif ukoll skont l-intenzjonijiet ta' dawk il-persuni li talbuna biex inżommuhom fit-talb tagħna. Filwaqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna hija ħuti nitolbu maħfra lil Alla. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu Mulej ħniena Kristu Ġesu li tajt ħajtek fuq is-salib biex aħna nsibu fik il-ħajja. Kristu ħniena Mulej inti il-paċi ta' dawk kollha li jilqgħuk. Mulej ħniena iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla kull ħniena u tjieba ġejja minnek. Inti jurejtna illi jissawmu it-talb u l-għoti tal-karità lil foqra jatuna il-qawwa kontra id-dnub. Ħares fit-tjieba tiegħek lejn din l-istqarrija li taħtijietna biex aħna li l-kuxjenza tagħna jittaqqalna ikollna dejjem il-għajnuna tal-ħniena tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla
u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien Alla tkellem u qal dan kollu lill-poplu. Jien u l-mulej Alla tiegħek li ħriġtek mill-art tal-Eġittu, minn dar il-jasar, ma jkollokx allat oħra għajri. La tagħmilx għalik suriet minn quxa u ebda ġbija ta' ebda ħaġa li hemm fil-għoli tas-sema, jew isfel fl-art, jew fil-baħar taħt l-art. La tmilx qudiemhom, la tadurawhomx. Għaliex jien hu Alla il-mulej tiegħek. Alla għajjur l-impatti l-ħażen tal-missirijiet fuq l-ulied sat-tielet u r-raba' ġenerazzjoni lil dawk li joboduni. Imma nader sa 1000 nisel lil min iħobbni u jżomm il-kmandamenti tiegħi. La semmix l-isem tal-mulej Alla tiegħek fix-xejn, għaliex lil min isemmi l-isem tiegħu fix-xejn, il-mulej ma jħallihx bla kastig. Ftakar f'jum is-sibt u qazzu. 6 ijiem taħdem u tagħmel kull m'għandek tagħmel. Imma is-7 jum u jum il-misrieħ fġieħ il-mulej Alla tiegħek. Dan il-jum ma tagħmel ebda xogħol, int, ibnek, il-qaddej u l-qaddejja tiegħek, il-bejjem tiegħek u l-barrani li jkun ġewwa bwiebek. Għax f'6 ijiem il-mulej jagħmel is-smewwiet u l-art, il-baħar u kull ma hemm fihom, u strieħ fis-7 jum. Għalhekk il-mulej birek is-7 jum u qazzu. Weġġaħ lil missierek u lil ommok sabiex jitkattru jiemek fuq l-art li l-mulej tiegħek jagħtik. La toqtolx, la tagħmilx adulterju, la tisraqx, la tagħtix xhieda giddieba kontra għajrek, la tixtieqx dar għajrek, la tixtieqx il-mara ta' għajrek, il-qaddej jew il-qaddejja tiegħu, l-oġol jew il-ħmar tiegħu, u xejn minn kull ma għandu għajrek. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-liġi tal-mulej perfetta li tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Ngħidu flimkien. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa l-għajnejn. Ngħidu flimkien. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-biża' tal-mulej sinċir u jiqbal dejjem. Il-ġudizzju tal-mulej sewwa u msaddaq għal kollox. Ngħidu flimkien. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Huma eżes mid-deb l-aktar fin, oħla mill-laser u mill-qtar tax-xhieda. Ngħidu flimkien. It-tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin, ħuti. Il-lut jitolbu s-sinjali u l-Griegi ifittxu l-erf, imma aħna nxandru lil Kristu msallab, skandlu għal-lut u bluwa għal-Griegi. Iżda għal dawk li huma msejħin, sew lut sew Griegi, Kristu huwa l-qawwa ta' Alla u l-erf ta' Alla. Għax il-bluwa ta' Alla hija għarfa iktar mill-bnedmin u id-djufija ta' Alla hija aqwa mill-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Jekk iġobkom inqumu bil-wieqfa għall-Evanġelju. Glorja u tifkir lilek Kristu.
Alla hekk ħabb lid-dinja illi ta' lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kum qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Kien qorob il-għid tal-Lut u Ġesu tela Ġerusalemm. Fit-tempju sab min qiegħed ibih barrin, naċ u ħamim u min kien bil-qiegħda isarraf il-flus. Għamel sawt mill-ħbula u kaċċihom il-koll il-barra mit-tempju bin-naċ u l-barrin tagħhom. Xerret il-flus ta' dawk illi kienu jissarfu u qalbilhom l-imwejjed. U l-bejja tal-ħamim qalilhom warbu dawn minn hawn u dar missieri tagħmluhiex dar tan-negozju. Id-disċipli ftakru f'dak illi kien hemm miktub fl-Iskrittura. Il-ħeġġa għal darek fnietni. Imbagħad il-Lut qabdu qalulu sinjal se turina int illi inti tista' tagħmel dan. Ġesu weġibhom, ħodtu dan it-tempju u fit-3 ijiem jien nerġa' intellu. Għalhekk il-Lut qalulu dan it-tempju ħa 46 sena biex inbena u int se tellew fit-3 ijiem. Iżdu tkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Meta mbagħad qam mill-imwiet id-disċipli tiegħu ftakru f'dak il kien qal u hemmnu fl-Iskrittura u fil-kliem illi kien qal Ġesu. Waqt illi kien Ġerusalemm għall-festa tal-Għid kien hemm ħafna illi jemmnu f'ismu billi raw is-sinjali illi kien jagħmel. Imma Ġesu min-naħa tiegħu ma kienx jafda fihom għax hu kien jaf lil kulħadd u ma kellux bżonn min jagħtih xhieda fuq il-bniedem għax hu stess kien jaf x'hemm fil-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Iċ-ċavetta biex nifhmu sew il-qari tal-lum. Huwa dak li aħna għedna u rrispondejna għal dan il-qari għal kelma tal-mulej dak ir-risposta tagħna. U r-risposta tagħna x'kienet illejla? Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Imma din il-kelma turina mill-ewwel x'inhi r-relazzjoni tiegħi ma' Alla. X'tip ta' relazzjoni għandi? Relazzjoni ta' reliġjon jew relazzjoni ta' fidi? Aħna ħafna drabi din id-differenza ma nagħmluhiex bejn dawn iż-żewġ kelmiet. In-Nisrani m'għandux reliġjon imma fidi. Ħanejdilkom u tifhmuni. L-ewwel qari rajna kif Ġesu il-mulej Alla fl-Antik Testament ifakkar lil poplu ludi u jgħidlu ftakar kif jien ħriġtek mill-jasar ma ħallejtikx maħkum, ara jien x'għamilt għalik u dak kollu li jien għamilt għalik għamiltu għax inħobbok, għax irridlek il-ġid. U biex li l-poplu ludi ikun jista' jibqa' jgħix f'din l-imħabba ta' Alla, jagħtih il-kmandamenti kif rajna hawnhekk
fl-ewwel qari. Imma jista' jiġrili li jiena nobdi l-kmandamenti bħala reliġjuż, mhux bħala bniedem ta' fidi. Jiena nobdi l-kmandamenti għax nibża minnek. Jiena nobdi l-kmandamenti għax int kbir u jiena żgħir. L-istess ħaġa jagħmel Ġesu fil-Vanġelu illum. Naraw ikeċċil dawn il-bejjija tat-tempju kienu qed jagħmlu xi ħaġa ħażina? Le, minn għax keċċihom. Alla ħares ma kienux ġewwa, kienu fuq it-suntier biex niftehmu fil-bitħa tat-tempju. Alla ħares ma kienx hawn dawk il-bejjija għax x'in il-poplu jmur, in-nies tmur biex toffri s-sagrifiċċju. Jekk m'hemmx l-annimali, kif se noffri s-sagrifiċċju? X'rid jgħid Ġesu? Infatti rajnija mbagħad fil-Vanġelu. Il-ħeġġa għal darek fnietni, hawn hi d-differenza eżis. Ta' kif jien nista' ngħix ir-relazzjoni tiegħi ma' Alla. Jew ngħixha ħanuża kelma ftit goffa. Inqis lil Alla qisu il-kmandant tiegħi jew l-ispiżjar. Tgħidu li x'inti tgħid. Il-kmandant tiegħi ikolli noqgħod irrid u ma rridx. Għax nibża li ħattektikieli, għax nibża li ħanirrabja. Jew l-ispiżjar. X'in immurant l-ispiżjar? X'in ikolli ġieħ ta' żaq, x'in ikolli ġieħ ta' ras, x'in ikolli siqtu ġani. X'in nibda ngħid qajma, ma niflaħx. U allura nir-relazzjoni tiegħi jien nagħtik biex inti tagħtini. Dik hija r-reliġjon. Jien nagħtik biex meta jkolli bżonn insibek. Biex x'in ikolli rasi tuġani tismani u tenni. Infatti jaraw ħafna drabi kif nirraġunaw. Titlob u dak li qed titlob forsi ma jseħħx. X'taqba tgħid? Qed nitlob għal xejn. Mela ma nagħmel xejn, ma nitlobx. Mela ma mmurx knisja. Għalfejn ġejtu għaw il-lejla? Biex tobdi lill-Alla? Jekk għamilt dan biex tobdi lill-Alla għax qed tibża minnu, ġejt għal xejn. Għax iltqajt ma' Alla tal-liġi u mhux ma' Alla li jħobbok. Araw l-istess kmandamenti jeżjies. Meta jiena nħares il-kmandamenti x'jiġri? Ikolli l-paċi f'qalbi. Imma meta jien nagħmilhom għax ta' bil-fors, ma jseħħ xejn. Il-fidi tagħna eżjies, in-nisrani huwa il-bniedem li jafda ħajtu fl-imħabba ta' Alla. Dan huwa l-qofol ta' kollox. Il-ħeġġa għal darek fnietni. Infatti l-Vanġelu jispiċċa għaliex Ġesu jieħodha kontra dawn il-bejjija tat-tempju. Għax dak kienu qed jagħmluh b'moħħ magħluq. Jien noffri s-sagrifiċċju biex inkun tajjeb. Imma mbagħad nagħmel l-rejt. Jien noffri s-sagrifiċċju biex impatti imma mbagħad ħlist. Il-mulej m'għandux bżonn is-sagrifiċċju. Il-mulej irrid jara l-qalbi u l-qalbek. Irrid li r-relazzjoni tagħna bejnietna tkun relazzjoni ta' rispett, ta' mħabba. Dak li nagħmlu għax imħeġġeġ. Ħanatikom eżempju ieħor. Jekk jien ġejt hawn il-lejla għal quddiesa għax ta' bil-fors, ħanoħroġ minn hemm barra b'qalb vojta kif dħalt. Jew nista' ngħid ħlejt sija l-lejla.
aħjar qatt nara t-television. Imma jekk jien ġejtaw għax imħeġġeġ, għax qalbi qiegħda tfittex il-Alla, għax irrid li niltaqa' ma' Alla, għax irrid li nisma' lill-Alla, għax irrid fejn jien ngħaddi ħin u nitkellem ma' Alla. Allura l-Quddisa tieħu forma oħra, xejra oħra. Allura ma nħarix lejn il-Quddisa bl-arloġġ f'idi kemm ħajdum jipprietka. Allura fil-kant nagħti s-sem tiegħi inkanta, nirrispondi bil-ferħ. Din jeżjes, dan huwa l-Vanġelju tal-lum. Il-mulej Alla m'għandux bżonn ta' sagrifiċċji, imma jrid biss il-ferħ ta' qalbi u ta' qalbek. Il-mulej Alla qed jistedinna biex kif għamlu dawn in-nies li jispiċċa bihom il-Vanġelu u kien hemm ħafna li jemmnu fih. Il-kelma temmen ma jfissirx għal xi ħaġa allura dik vera. Temmen f'Alla jfisser impoġġi il-fiduċja tiegħi fih. Mena jekk il-mulej Alla qed jgħidli weġġaħ il-missierek u l-ommok. Jekk il-mulej Alla qed jgħidli irrispetta lil martek, lil żewġek, dak mhuwiex kmandament. Mhijiex xi ħaġa rrid nobdija, imma dik hi xi ħaġa ferm iżjed. Qed jgħidli għejx l-imħabba, afda l-kelma li qed ngħidlek u tara kif int ikollok is-sliem, kif int ikollok il-paċi f'qalbek. Ejjew nitolbuh il-mulej hekk biex din ir-relazzjoni tagħna miegħu f'dan ir-randan tkompli tikber. Jalla dan ir-randan ikun għalina żmien fejn aħna nintebħu tassew kemm kbira l-imħabba ta' Alla. Intom araw ftit meta tiltaqa' ma' persuna li taf li tħobbok tassew. Tagħmel minn kollox biex inti wkoll tirrispondi għall-imħabba tagħha bl-imħabba tiegħek. Dan huwa Alla. Alla huwa mħabba. Alla tagħna l-kelma tiegħu għax iridna li ngħixu fil-paċi. Il-kmandamenti mhijiex il-kelma tal-Alla li jitjassar, imma hija dak li jedna mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Jekk inti temmen li l-kelma tal-mulej tatik il-ħajja, allura tasal biex twettaqa, biex tgħixha bil-ħeġġa. U bil-wifqa u nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox. Li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jġib il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fihom mill-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maħfra tad-dnubiet
Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U Jeżies Ġesu Kristu huwa t-tempju l-ġdid ta' Alla li permezz tiegħu aħna nistgħu nduqu l-imħabba ta' Alla lejna. Jew għalhekk nitolbuh u ngħidulu dawwal mulej it-triqat tagħna, dawwal mulej it-triqat tagħna. Nitolbu għall-Knisja, partikolarment f'dan iż-żmien tar-Randan fejn ħafna saċerdoti iwasslu l-kelma ta' Alla. Għamel li din il-kelma tiġi mxandra lilna b'ħeġġa u b'imħabba. Nitolbu. ħatkun mulej il-kelma tiegħek li jiddawwa l-triqat tagħna. Għamel li aħna nilqgħuha b'imħabba. Nitolbu. Nitolbu għal dawk ħutna li jinsabu minn fixkla. Fid-dalma forsi anke ta' dinub. Għamel li jintebħu bis-sejħa tiegħek ħalli jersqu għandek u jagħmlu esperjenza ta' imħabba sinċira. Nitolbu. Nitolbu għal morda tagħna, l-anzjani tagħna, partikolarment dawk li jħossuhom weħidhom, biex anke permezz tagħna isibu persuni li juruhom l-imħabba. Nitolbu. Mulej inti ħlaqtna għalik. Aħna nemnu li l-kelma tiegħek hija dawla għal passi tagħna. Atina l-qawwa li ngħixuha b'ħeġġa u b'imħabba. Nitolbu. Fiskiet inresku it-talbiet tagħna. Inġeddu għalhekk il-fiduċja tagħna fil-mulej li huwa imħabba. U Alla ismeku qaddis, dawwar qlubna biex iħarsu b'ħeġġa u b'imħabba il-kelma tiegħek, għax fil-kelma tiegħek aħna insibu l-ħajja, int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Itolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Taffi mulej il-korla tiegħek b'dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. U bħalma aħna qegħdin nitolbu biex taħfrilna dnubietna, għenna biex naħfru lil min fost ħutna u ħati għalina bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax int ta' kull sena lil fidili tiegħek oġbok tagħtihom li jitnatfu f'ruħhom
u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-għid biex bħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu admirhom, jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għal milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Qaddis tassew nitolbuk mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċu ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrit għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej. Salvana jent. Sadik il-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċu tas-salvazzjoni u irroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej Ġesu għallimna kif għandha tkun ir-relazzjoni tagħna mal-missier. Mhux relazzjoni ta' wieħed qawwi u wieħed dgħajjef, ta' min jikmanda u jordna u li ieħor jobdi bajna magħluqa. Imma l-mulej Ġesu għallimna biex ir-relazzjoni tagħna tkun relazzjoni ta' fiduċja, ta' tifel ċkejken lejn il-missier. U għalhekk ejjew nitolbu flimkien u ngħidu: Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritien kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna
u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħilna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħilna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsuni għal-ħajja ta' dejjem.
nitolbu. ħadna mulej ir-ran tal-ħwejjeġ tas-sema li għadhom moħbijin għal għajnejna u sa minn din l-art imtlejna bikel spiritwali. Fiċ-ċokontana nitolbuk biex dak li qiegħed iseħħ ġewwa fina taħt il-velu tal-misseru inwettquh bl-emejjel tajba tagħna bi Kristu Siedna. Xi nagħmlilkom xi avviżi. Kif ġajtilkom fil-quddiesa magħna kien hawn Don Ġwan, il-fondatur tal-UTV, li għal dawn l-aħħar 10 snin ixandar din il-quddiesa kif ukoll ta' 8:30 ta' filgħodu. Millum il-quddiem anzi diġà beda l-istazzjon UTV issa għandu l-istazzjon propju tiegħu. U għalhekk din il-quddiesa kif ukoll dik ta' 8:30 ta' filgħodu tistgħu issegwuha fuq UTV channel li huwa numru 111 kemm għal Go kif ukoll għal Melita. Huwa numru ħafif 111 UTV. Din il-quddiesa nirringrazzjah ukoll pubblikament ta' kemm għal dawn l-10 snin ilu jxandar u jissapportja u jgħin anke biex jinxtraw l-apparat biex nistgħu inwasslu din il-quddiesa partikolarment mhux għal dawk li jifilħu imma l-morda tagħna. Il-quddiesa tixxandar għal min ma jistax jiġi. Għal morda u forsi hemm dawk il-persuni li qegħdin il-ħin kollu 24 sija mal-marit ma jistgħux joħorġu. Il-mulej ma jitlobniex nagħmlu affarijiet li fiżikament ma nistax nagħmilhom. Il-quddiesa qiegħda għalina biex nieħdu sehem. Nagħtikom eżempju. Jien nista' ngħidlek issa llejla jien ta' ħammur nikol f'restorant ta' issa intom oqgħodu warawni nikol. Ma fiex sens. Din hija l-ikla tal-mulej. Aħna l-mistiedna u għalhekk il-mulej lilna li nifilħu jibqa' jistedinna. Anzi, aħna obbligati li fil-quddiesa f'qalbna, f'moħħna u f'talbna inġibu magħna dawk il-persuni li fiżikament ma jistgħux jiġu. Irridu nġibu magħna l-anzjani tagħna, il-morda tagħna. Obbligati li aħna nagħmlu dan. L-Ewkaristija ma nagħmluhiex għalina personali imma għal xulxin. Hija l-ikla li l-mulej jagħmel għal dawk li huma mħeġġa għalih, għalina l-koll, għax aħna wliedu. Għalhekk mill-ġdid infakkarkom fuq UTV Channel 111. Imbagħad matul din il-ġimgħa kif qegħdin nagħmlu fl-erbat tar-Randan qed ikun hawn mument fejn aħna nisimgħu il-kelma ta' Alla. L-istess il-kelma ta' Alla mfittixa għax naf li Alla għandu kelma ta' ġid għalija. Dan kulħadd jażel l-aħjar ħin għalih jew fid-9 ta' filgħodu jew fis-7 ta' filgħaxija. Kull nhar ta' ħadd ukoll anke għada fit-3:30 ta' wara nofsinhar issir il-Via Sagra tul il-għolja ta' Ammar. U għalhekk inħeġġiġkom biex tiġu u tieħdu sehem. Imbagħad fi 17 ta' Marzu din il-Via Sagra sejjer ikun l-isqof Anton Tewma innifsu li jmexxi din il-Via Sagra. Dakinhar 17 ta' Marzu il-Via Sagra tkun mhux fit-3:30 imma fil-4:30. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.
batiħa fuq salibi miten